hija Marija Laura Mifsud. Marija hija winner għas-sempliċi raġuni illi f'dawn is-siġġimat apparti il-58 kilos mir-ritratti li rajna tagħha aħna bħala coaches ta' New Better Life rajna li Marija tista' tkun ta' eżempju mill-aqwa għalikom illi forsi qed taraw dan il-video qed tgħidu isma' jiena wkoll għandi bżonn li naqqas naħra xi ħaġa. Però ħalibdew minn hemmhekk Marija, ġielek tgħid isma' jiena għandi bżonn nagħmel xi ħaġa. Naħseb apparti id-dera li ovvjament tidher fajn kulħadd u edem health-wise tibda taħseb isma' jekk titla' tarax żewġ solari biex noxol il-wejjeġ u tnejja sinjal li irrid nagħmel xi ħaġa u naħseb dik kienet iddoq li qabbina kuljum xi nitla' nagħmel il-wejjeġ. U għalfejn għażilt li tibda is-6 week challenge, isu forsi għalfejn mort għaliha mhux għal xi programmi jew alternattivi. Naħseb 6 week challenge kienet qampin xi ħaġa li hekk tagħmilha ħajna xilek ħatew xi ħaġa, apparti ħatew xi ħaġa inti personalment kemm tirqa' u kemm tidher aħjar ħatieħu l-flus lura. Ġifieri dik kienet xi ħaġa li ħanibdew minn hemm u mbagħad inkomplu ovvjament bil-programmi. U inti Marija ħadd ir-riskju qed tisma' jiena ħadd ir-riskju. Illi jekk ħadd ħadha bis-serjetà. Eżatt. Naf illi jiena awtomatikament ikolli ċertu weight jew ċertu wages nista' nieħu anke l-flus lura. Tajjeb, però riskju ħadd ġifieri ma kellekx garanzija li inti ħadd tasal u minn hawn jekk prosit li inti għamilt fidek u wasalt ir-riżultati. X'appell għandek għal dawk in-nies Marija li qed jaraw dan video u li forsi qed itallgħu jinniżlu jibdew xi ħaġa u forsi qed jikkonsidraw ukoll jew is-6 week challenge jew xi programmi ieħor ta' New Better Life. X'tgħidilhom? Ara, ħanibdew minn New Better Life. Jien naħseb il-New Better Life vera meta tibda tiġi għall-exercises u għall-classes ta' hawnhekk tħoss għall-ewwel darba b'żgħid dħalt u qed kif ħajnexxi li meta bdiet turi l-exercises bdejt ngħid kif ħajnexxi li nagħmilhom. Imma totalment ituk il-ħin tiegħek speċjalment tal-bidu jiġu juruk ħafna u jiġu ħdejn u jispjegawlek u mbagħad tibda tgħid mela llum innexxi li nagħmel hekk mela darba oħra nipprova nżid xi ħaġa oħra. Jiena waħdi wkoll kont nitkellimha bejn infusi u anke il-coaches kienet tiġi ħejja darba oħra dakinhar mort aħjar jew dakinhar u din tan-nofsija naħseb m'hawnx aħjar minnha. Kont ngħid ħa niġi nagħmel nofsija li ninħeleb imma mbagħad tħossok tajba. U li kont nimmissja waħda, kont nipprova niġi 3 darbiet 4 darbiet fil-ġimgħa. Li kont nimmissja waħda x'naf li ma nistax kont inħossa għax mhux tħossax ma ġejx, tħossax il-ġisem jgħidlek isma' tagħmel nhar exercise. Meta għamilt l-exercise ħassejtni aħjar. Jiġifieri dik. M'għandi xejn ta' nistaqsik għal jgħidlek tajb tajb. U Marija bħala waħda mill-Università kont attenti ma nagħmilx il-ċekk bil-maqlub, ħalli tolbok iżżomm ftit hemmhekk. Mela, naħseb dulhom xi ftit lura? Tajjeb hekk m'hawnx malek. Marija, nerġa' nifraħlek mill-ġdid. Ħanajlek prosit. Issa nittama' wkoll illi dawn is-siġġimat ikunu l-ewwel siġġimat mill-bidla tiegħek għax ovvjament m'hemm l-ebda garanzija anzi fiċ-ċerk li aħna mhux ħanżommu kollox dak li għandna fis-siġġimat. Ikun hemm bżonn illi nibqgħu nibnu dak li imma bdejt vera tajjeb u jawdura lek. Once li tibda mbagħad ir-rotta tibqa' ddum kif ngħidu. Jekk il-bam minn. Prosit tassew. Grazzi lejlek.